Il-Pulizija Uċija għad t-prova t l-identità tal-katavru ta' mara l-instab kminit nejn fil fil-bajja ta' mar sal-forn. mill ewwel l-investigazzjonijiet li saru jirriżulta biss li l-mara għanda bejn 40 u 50 sena, mi jiex barranija u ma kienieċ ila -ha ħafna ħin fil baħar Il-katavru n-tle maħmad 50 metru l-barra mil-menqa ta' mar sal-forn minċin li kienu meċxin fil-akwati. Fuq il-posti l-membri ta' dipartiment tal-Protezzjoni ċivili li tellaw il-katavru l-art. Wara, il-katavru ttieħed fil-kamra mortuarja tal-Isptar Ġenerali Taudesh għal aktar stħarriċ forensiku. Intan dak li għall-ewwel kien maħsub bħala każ misterju se jirriżulta li huwa attentat taqtil fawdex ukoll. Il-Pulizija mid-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali flimkien mad-Distrett Tawdex qed iżommu taħt arrest ta' ta' 22 sena minn nadur brabta mal-feriment gravi ta' żuħ ieħor minn nadur. Iż-żuħ li għandu 23 sena jinsab fil-periklu tal-mewt wara li safa gredit x'aktarx fid-dar tiegħu stess kienet situ li sabitu ferut ma marret tuħoddu li kell il-ħatt għal-ħafta tas sieta wara nofsinar. Għal-kem kien ferut kien iż stess li fetaħ il-bib u mal irratu mim li dem situ ċemplet għall-ambulanza ma li l-isptar ġenerali tawdex, instab li kienet jisofri minn ġriħi gravi frasu fon u bġi ċertifikat li jinsab fil-periklu tal-mewt, Minħabba ħabba fek u għagġi trasferit lejn l-isptar Mater Dei. mill investigazzjonijiet tal-pulizija jirriżulta li zazzuħ ġi agredit matul il-lejl ta' bejn s-sebtu l-ħat. Jider li l-vitma kellu argument f'bar s sebtu flasġija li aktar xkompla fil-dart tiegħu stess aktar tart. il maġistrat Pol Kopinja għet meċxin kjesta blajnuna ta' diversi esperti.